Bħalissa fl-Isptar Mater Dei is-sala dedikata għal puplesiji u li għandha 25 sodda hija mimlija. Dr. Malcolm Vella, chairperson tad-Dipartiment tan-Newroxjenza, qal li l-Isptar Mater Dei huwa fost il-ftit sptarijiet fl-Ewropa li għandu taqsima li topera 24 siegħa kuljum iddedikata għal puplesiji. L-aktar ħaġa li tinkwieta lil Dr. Vella hi li ħafna mill-pazjenti lanqas biss jindunaw li għandhom rieħ ta' puplesija bil-ħin huwa l-akbar għadu. Għax aktar ma jdum jsir intervent ta' kura, is-sitwazzjoni tmur mill-ħażin għall-agħar u wieħed jista' jsofri diżabilità permanenti. Meta xi ħadd isofri puplesija, parti tal-moħħ ma tkunx qed tiffunzjona għaliex ma jkunx hemm ċirkolazzjoni għaddej fiha. Iktar ma tiġi l-isptar malajr, iktar hemm ċans li ittejjeb il-kondizzjoni. Dr. Vella qal li 65% ta' dawk li jsofru minn puplesija jintbagħtu lura d-dar wara li jingħataw kura għax it-tobba jkunu laħqu intervjenew biex tinħall għoqda demm jew titneħħa u bekk ma ssirx ħsara permanenti fil-moħħ. 15% iżda jintbagħtu għal riabilitazzjoni fl-Isptar Kering Grek għax isofru minn diżabilità. Mistoqsi jekk taffettwax l-aktar nisa jew irġiel, Dr. Vella qal li m'hemm ebda differenza bejn mara u raġel u puplesija tista' taffettwa kull età. Iżda x'jista' wieħed jagħmel biex jilqa' għal puplesija? Nipprevenu obeżità li niċċaqalqu u ikonna ħajja attiva. U importanti li nikkontrollaw fatturi li jżidu r-riskju ta' puplesija li huma t-tipib, ovvjament wieħed jpejjeb għandu iktar ċans ta' puplesija u attakk tal-qalb, il-pressjoni, it-sokkor u x-xaħan fid-demm. Allura individwu tajjeb li jiċċekkja jekk għandux dawn il-kundizzjonijiet b'mod regolari u jekk għandu jibda trattament tagħhom ħalli jnaqqas ir-riskju li jiżviluppa puplesija. Il-kampanja tal-għaqda dinija tal-puplesiji illum qed twassal il-messaġġ li kull minuta tot. Jekk tħoss xi sintomi f'wiċċek, f'dirajk jew effett fit-taħdid, ħu azzjoni mill-ewwel billi ċempel 112 jew tmur l-emerġenza. Fid-dinja huwa stmat li fis-sena ma 12 miljun ruħ ibatu minn puplesija, jiġifieri persuna kull 2 sekondi.